Mhuwiex soltu li f'Mejju ir-Rabat ikun imlibbes b'libsa festiva, iżda din is-sena il-festa ta' San Giuseppe qed tiġi ċelebrata fit aktar tard mis-soltu minħabba li sa Marzu kien għad hemm fis-seħħ numru ta' restrizzjonijiet. Neville Muscat, segretarju tal-Għaqda Mużikali Lil Adam, jitkellem għal Net News dwar dak li preparaw għal din il-festa. Aħna l-festa d-darba nħarsu għal bċert ottimizmu mis-sem tal-banda, wara sentejn ma niċċelebrawx il-festa kif nafu niċċelebrawha normali. Mis-sem tal-banda jkun li l-marċ ikunu l-aħħar ta' tridu lejlit il-festa u mbagħad ikollna l-marċ ta' war nofsinhar ta' nhar il-festa marċ popolari nafu ħana bħala il-marċ tas-sija. U mbagħad apparti jekk aħna bħala soċjetà anke dal-bini se jkun miftuħ għal pubbliku wieħed jista' jiġi jżur dan il-gażin jew xjara ġo fih ikun miftuħ fil-għaxija lejlet il-festa u nhar il-festa jkun miftuħ fil-ħin tal-marċ u anke waqt il-ħin tal-proċessjoni. Din se tkun ukoll l-ewwel festa minn mindu sar ir-restawr estensiv fuq il-faċċata tal-gażin tal-banda Lil Adam. Din il-faċċata sarula interventi ta' restawr fil-ġebla u fl-injam tal-gallerija. Sar ukoll xogħol sabiex tneħħew kwantità kbira ta' wires biex bekk il-faċċata irritornata għall-istat glorjuż tagħha. Ġew mibdolin ukoll l-aperturi kollha li ħarsu fuq in-naħa tan-nofsinhar tal-gażin u kellna wkoll xogħlijiet oħra fosthom ir-restawr tal-aperturi tan-naħa ta' Triq San Pawl fejn sar ir-restawr tal-faċċata ma' dik kien hemm l-iskema bl-għajna tal-iskema ir-restawra darek. Għamilna diversi xogħlijiet proġetti fosthom ir-restawr tas-saqaf tal-Kamra tal-Arkivju li dak ġibna fondi mill-Arts Council u l-Għaqda Gażin tal-Banda. Sar ir-restawr tal-faċċata tal-gażin minn barra. Dan il-proġett ġie inawgurat il-ħadd 20 ta' Marzu fejn kien hemm anke l-parteċipazzjoni tal-Għaqda Mużikali Lil Adam.